folla kbira ta' persuni nġabru propja hawnhekk fil-Belt Valletta fil-protesta li bdiet minn quddiem il-Parlament. Tul Triq ir-Repubblika sa quddiem il-Qorti, protesta waħda, protesta favur l-ambjent, protesta kontra l-bini f'żoni u deżert. Is-Sibt fil-għodu l-Belt Valletta rat l-ikbar folla, l-ikbar protesta li qatt saret f'pajjiżna favur il-protezzjoni tal-ambjent. Eluf ta' persuni ħonqu Triq ir-Repubblika fil-protesta organizzata mill-Front Ħarsien u deżert. Li bdiet minn quddiem il-Parlament sal-pjazza ta' quddiem il-Qorti. Ħriġna għajta u l-poplu għam. Quddiem folla kbira li mhux biss imlit il-pjazza ma komplet ukoll tul Triq ir-Repubblika sar appell wieħed mill-membri tal-Front Ħarsien u deżert biex il-Prim-Ministru jirrispetta r-rieda tal-poplu u jwaqaf l-isfreġju ambjentali mod speċjali dak fiż-żon qorb. Malta tagħna l-kol! Malta! Miex tal-kontratturi l-kbar? Malta, miex ta' dawk illi qed jagħmlu l-agreements minn wara dar il-poplu? Avolja għedu trasparenza? Qegħdin ngħidu lill-Prim Ministru Joseph Muscat, ippubblika l-ftehim ma' sadin, ippubblika l-ftehim miegħu minnu fih, għax dak huwa ftehim tagħna l-kol! Desiree Attard, viġi sindku ta' Marsa Scala, f'isem il-Partit Laburista, irringrazzjat lil dawk preżenti li jridu jsalvaw dak li ddiskrivijiet bħala l-pulmun ta' Witilajn. Nazjonalisti, mawx laburisti, mawx alternativa. Hawnhekk quddiem il-qorti llum hawn Maltin. Maltin li ndunaw li l-ambjent huwa tagħhom. Min-naħa tiegħu Charlo Kassar, kunsillier tal-istess lokalità, din id-darba f'isem il-Partit Nazzjonalista, għal il-poplu għandu obbligu li jirrispetta l-ambjent. Kull ġenerazzjoni għandha l-obbligu li tgħaddi dak li tired l-għolieda. Il-ġenerazzjonijiet li jiġu warajna. Min ma jagħmel xek ikun qed jiekol il-wirt tagħna u ta' wliedna biex jitqan żeru u ta' madwaru. Lino Buġejja, fundatur tal-Assoċjazzjoni Ramblers u li għal snin twal iġġieled battalji ambjentali għal id-diskorsi quddiem il-monument tal-assedju u wieħed simboliku. Ġo il-belt simbolika quddiem il-monument tal-assedju l-kbir biex nuru li l-lum ukoll għandu assedju wis ikbar minn dak ta' 450 il. L-isfreġju tal-ambjent irid jieqaf immedjatament. Il-front ikkritika lil minn qabel l-elezzjoni wieħed mod imma issa qed huwa taqmut ieħor. Għax dan huwa verament moviment, mux il-moviment li pruvaw bella għonna sentajni l-u, l-sfortunatament ta' kien blajt il-liġka tijaw għalli veri. Imma fuq kollox weda, l-front mux se jgħafawn u se jkompli jaħdem favur l-ambjent.